Il-Gvern nieda l-ewwel fażi tar-riforma fil-qorti tal-familja f'dik li qiegħda tiġi deskritta bħala waħda mill-aktar bidliet strutturali importanti fis-settur tal-ġustizzja tal-familja f'dawn l-aħħar snin. Il-miżuri mħabbra jagħtu bidu għall-implementazzjoni ta' weddiet elettorali ewlenin. Bil-Gvern jisħaq li l-għan ewlieni huwa li s-sistema tkun aktar effiċjenti, ġusta u ffukata fuq l-aħjar interess ta' tfal. Ir-riforma msisa fuq konsultazzjoni wiesa qed tiddaħħal f'kuntest ta' pressjoni dejjem akbar fuq il-qorti tal-familja. L-aħħar snin raw żieda konsistenti fil-każijiet ta' separazzjoni, divorzju, kustodja u manteniment. Fil-Berġa ta' Kastilja, l-Prim Ministru Robert Abela għalli dan wassal għal ħtiġa ta' bidliet leġislattivi u amministrattivi li jindirizzaw id-dewmien u n-nuqqas ta' ċertezza li qed jesperjenzaw ħafna familji. F'kawża li ddum snin twal għaddejja, ħajibda jsir b'mod strutturat fil-proċess ta' medjazzjoni. U allura din insaħħu ħafna dan il-proċess li jrid idum sa 8 xhur massimu ta' sena li fih il-partijiet isir kull sforz biex jaslu għal ftehim konsensuali. Jiġifieri relazzjoni tingħalaq biftehim bejn l-istess partijiet bil-barka naturalment tal-imħallef li jippresjedi l-qorti tal-familja wkoll se jkollna qorti tal-familja ġdida qatt ma kien hemm f'dan il-pajjiż qorti tal-familja dejjem kienet sezzjoni tal-qorti ċivili se jkun hemm qorti ġdida tal-familja u binja ġdida dedikata smigħ ta' kawżi relatati mal-familja. Parti ċentrali ta' riforma hija wkoll tisħiħ tar-rwol tal-avukat ta' tfal li se jkollu sehem aktar attiv fil-proċeduru quddiem il-qorti tal-familja. Il-Prim Ministru qal li dan huwa pass importanti sabiex it-tfal ikunu verament fiċ-ċentru tas-sistema tal-ġustizzja u mhux sempliċement parti minn tilwima bejn l-adulti. Ir-riforma tinkludi wkoll miżuri speċifiċi dwar il-protezzjoni f'każijiet ta' vjolenza domestika u dwar l-infurzar ta' digriti relatati ma' manteniment u aċċess. Dr. Abela qal li dawn il-bidliet juru impenn ċar lejn sistema ta' ġustizzja tal-familja li tkun aktar responsabbli, umana u adattata għar-realtajiet tal-lum. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li riforma bħal din ħadet ħsieb li fil-qofol tagħha ikun hemm it-tfal. Qal li b'din ir-riforma se tingħata attenzjoni lejn manipulazzjoni intenzjonata fil-waqt li jiġi provduta avukat ta' tfal anke waqt il-proċess ta' medjazzjoni u jingħata ħin stipulat għal dawk li huma proċessi u medjazzjoni legali. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard sostna li din ir-riforma tistabbilixxi bażi legali ċara għall prinċipju ta' co-parenting fil-waqt li jissaħħaħ il-protezzjoni f'każijiet ta' vjolenza domestika u manipulazzjoni. Qal l-importanza tagħha tibqa' li l-ġustizzja tasal fil-ħin li titħares il-familja u li t-tfal jitpoġġew fuq quddiem nett f'kull deċiżjoni.